Ġew iffirmati tliet ftehimiet importanti li permezz tagħhom se jkunu qed ikomplu jtejbu u jissaħħu r-relazzjonijiet bejn Malta u l-Irwanda. Il-ftehimiet kienu jikkonsistu fi ftehim tas-servizzi tal-ajru, ieħor fuq il-kooperazzjoni sabiex ikunu mħarġa aktar diplomatiċi u ieħor dwar is-settur turistiku. Id-diskussjoni mal-Ministeru għall-Affarijiet Barranin tal-Irwanda Vincent Biruta iffukat dwar it-tisħiħ ta' relazzjonijiet bilaterali, il-possibilità ta' kooperazzjoni fis-settur edukattiv u anke l-kooperazzjoni fil-fora multilaterali. Matul din il-laqgħa bilaterali il-Ministru għall-Affarijiet Barranin u Ewropew u l-Kummerċ Ian Burge tenna kif il-Gvern Malti qiegħed ikompli jatwa l-istrateġija tiegħu għall-kontinent tal-Afrika bilan li anke jkompli ikun hemm aktar negozji lokali li jażlu dan il-kontinent biex jimirħu. Huwa sostna li huwa essenzjali li pajjiżna jibqa' jkun il-ponta bejn l-Ewropa u l-Afrika. Iddiskutejna il-ħsibijiet tagħna, l-sfidi reġjonali, l-sfidi tagħhom bil-ġirien, l-sfidi illi għandna fir-reġjun tal-Mediterran, l-Afrika ta' fuq, imma anke opportunitajiet, negozju, trade hawnhekk rajt numru ta' kumpaniji Maltin li diġà qed jaħdmu qed jikbru b'mod fenomenali. Matul din iż-żjara, il-Ministru Borġ iltaqa' wkoll mal-Kap Eżekuttiv tal-Bord tal-Iżvilupp ta' Rwanda, Claire Akamanzi. Hawn kompla jiġi diskuss il-potenzjal ta' aktar investiment bejn iż-żewġ pajjiżi u anke dwar il-viżjoni 2050 li qed jipproġetta dan il-pajjiż. Hawnhekk kienu mitkellma wkoll il-vantaġġi għall-Irwanda sabiex jesploraw possibiltajiet f'pajjiżna, mod partikolari relatati mal-konnettività u l-loġistika. Il-Ministru Borġ iltaqa' wkoll mal-Ambaxxatur tal-Unjoni Ewropea għall-Irwanda Belen Calvo jara matul din il-laqgħa sigra ġew diskussi ir-relazzjonijiet tal-Unjoni ma' dan il-pajjiż u l-intenzjonijiet ta' pajjiżna biex isaħħaħ aktar ir-relazzjonijiet ma' Rwanda.